L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jiena Father Joe Meli fil-preżent kappillan tal-Forzi Armati u llum kon mitlub li niġi hawnhekk niċċelebra din l-Ewkaristija anke bl-għajnuna ta' xi membri tal-Forzi Armati li ġew miegħi biex jgħinu fil-Qudiesa. Illum il-Knisja tiċċelebra il-festa ta' San Lawrenz. San Lawrenz huwa djaknu u martri tal-ewwel nofs tat-tielet seklu tal-Knisja. Ikollna ċans ngħidu xi ħaġa żgħira fuqu wara l-Vanġelu. Nixtieq li nitlobkom illum f'din il-Qudiesa tiftakru fil-membri tal-Forzi Armati illi jiddedikaw il-ħajja tagħhom biex ikunu ta' servizz għall-poplu Malti u tajjeb li aħna wkoll niftakru fihom fit-talb tagħna biex Alla jgħinhom fix-xogħol tagħhom li kultant mhux dejjem ikun wieħed faċli. Nibdew billi narfu illi qegħdin fil-preżenza ta' Alla. Qegħdin hawnhekk biex nagħmlu laqgħa proprju ma' Alla li qed jistedinna għaliha hu, narfu li qegħdin fil-preżenza tiegħu u nitolbuh jaħfrilna in-nuqqasijiet tagħna. In-nuqqasijiet tagħna Alla jaħfirhomna biex inkunu denni illi nistgħu nissieħbu miegħu u ma' sħabna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Mulej, inti illi kollok tiba l-qajt lil dawk li huma foqra u lil midinbin. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti illi oġbok issejjaħ madwarek lil bnedmin li huma batuti u lil dawk li huma mwarba minn kulħadd. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti illi wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fl-imħabba tiegħek u jwieġeb għaliha. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla illi jista' kollox, jaħfrilna id-nubiet u n-nuqqasijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ħeġġiġt bl-imħabba tiegħek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fidil fih dan il-Knisja tiegħek, illi kiseb ukoll il-glorja bil-martirju. Għammel li aħna nożżu dak li huwa ħabb u li nimxu fuq it-tagħlim li hu tagħna. Dan aħna nitolbuhulek bl-istess iben tiegħek Ġesu Kristu Sidna, illi hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu hu minn rajh, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla iħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla imbagħad għandu l-ħila ifawwarkom kull xorta ta' barka. Hekk
li dejjem u f'kollox ikolkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub huwa qassam bil-kotra u tal il-foqra. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerriegħa u l-ħobs għall-ikel. Jagħti u jkattar iż-żerriegħa lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Flimkien ħin il-bniedem li jħen u jislef. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Li jittaxxa sħiħ bil-kmandamenti tiegħu kbir fuq l-art ikun in-nisel tiegħu. In-nisel tat-tajbin ikun imbierek. Flimkien Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Li jmexxi ħwejġu bir-reqa għax il-ġust qatt ma jintemm. It-tifkira tiegħu tibqa' għal dejjem. Flimkien Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej, qalbu sħiħa ma jibżax, sa ma jara imxejn il-qadu tiegħu. Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Il-qasam u jagħti lill-fuqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem, is-saħħa tiegħu tikber fil-ġieħ. Flimkien Ħin il-bniedem li jħen u jislef. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu id-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu fis-sewwa ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut hija tibqa' weħida. Imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifha. Imma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iżomma sħiħa għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili, lilu missieri iweġġaħ. Din hija l-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Lilek Kristu. Kif edna fil-bidu tal-Qudiesa, illum il-Knisja tfakkar lil San Lawrenz. San Lawrenz kien diaknu fil-Knisja ta' Ruma fl-ewwel nofs tas-seklu 3. Kien wieħed minn dawk li jaħdem ħafna fil-viċin mal-Papa, jingħad li kien wieħed mis-7 diakni li kellha l-Knisja ta' Ruma f'dak iż-żmien u il-biċċa l-kbira tax-xogħol tagħhom kien fl-amministrazzjoni tal-Knisja u b'mod partikolari kif jużaw id-donazzjonijiet li kienu jagħtu l-membri tal-Knisja stess, jiġifieri il-ġid li l-membri tal-Knisja kienu joffru biex jintuża għal ġid tal-komunità iktar wiesa'. U San Lawrenz kien wieħed minn dawk responsabbli biex dan il-ġid jara illi bih jiġu mejjuna nies fil-bżonn.
primarjament membri tal-komunità Nisranija u oħrajn illi l-insara kienu jiġu f'kuntatt magħhom fis-soċjetà. Fi kliem ieħor kien bniedem illi ħaddem il-ġid u dawk li nsejħulhom it-teżori, però biex bihom jibni nies u jsaħħaħ il-ħajja ta' nies illi l-ħajja tagħhom kienet batuta u mkissra. Fi żmien meta l-Knisja kienet għadha qiegħda tikber, imma kienet qiegħda fl-istess ħin tissaħħaħ, ovvjament kienet qiegħda tagħmel ħoss madwar u mhux dejjem kienet tidher b'għajn tajba. Kultant l-awtoritajiet kienu jaraw lill-membri tal-Knisja u l-mexxejja tagħha bħala theddida u mhix l-ewwel darba li għaddew minn persekuzzjoni. U San Lawrenz għex fi żmien meta l-imperatur f'mument minnhom iddeċida illi jippersegwita il-mexxejja tal-Knisja, il-Papa, l-Isfijiet, is-saċerdoti u d-djakni fid-Djoċesi ta' Ruma illi kienu imfittxija u maqtula. U f'dan iż-żmien San Lawrenz kien wieħed minn dawk in-nies ukoll li ġie arrestat u l-istorja tgħidilna illi kien mitlub biex irrott il-ġid tal-Knisja lill-Istat. U San Lawrenz ippreżenta lill-awtoritajiet, lir-Romol, lil-tiema, il-foqra, il-morda li hu kien jgħin permezz tal-karità tal-aħwan sara. U għalilhom dan hu l-ġid veru tal-Knisja. Dawn huma t-teżor tas-sew li taħdem għalih il-Knisja. Din il-ħaġa rrabjat lill-awtoritajiet u ingħata l-martirju tal-ħruq kif nafuh mit-tradizzjoni. Għandna bniedem fi kliem ieħor illi biex jgħix il-faqar tal-Vanġelu u l-imħabba bla tarf li jistedinna li għal-Mulej Ġesu ma stmerx illi jagħti xhieda u jagħti ħajtu. U allura huwa għalina eżempju ċar tal jgħidilna l-Vanġelu llum. Il-ħabba tal-qamħ li taqa' u tmut. Però bil-mewt tagħha tagħti il-ħajja, tagħti il-frott. U San Lawrenz huwa bniedem bħal dan. Aħna nħarsu lejh, niċċelebrawh biex nitqawwew aħna. Aħna wkoll bħalu mistiedna li ngħixu l-Vanġelu, l-ispirtu tal-Vanġelu. Aħna ngħixu l-ispirtu tal-faqar evanġeliku. Fejn qalbna ma norbtuwiex mal-ġid ta' din id-dinja, imma nużaw b'mod għaqli dak kollu li Alla jipprovdilna bħajjitna u bih nippruvaw inxerdu l-imħabba ta' Alla lin-nies ta' madwarna u b'mod partikolari dawk l-iktar li għandhom bżonn minħabba ċirkustanzi jibsa tal-ħajja tagħhom. Jalla li aħna dan il-qaddis mhux biss noħduh bħala okkażjoni biex niċċelebraw fit-toroq, imma tassew nieħdu talima li tmiss il-ħajja tagħna u tbidlilna ftit il-ħajja tagħna biex tagħmilna iktar insara nixbħu lilu u dixxibli iktar denji tal-Mulej Ġesu. Wara li smajna l-kelma talla u anke minn naħsib ċkejken fuqha, nippruvaw issa nresqu it-talbiet tagħna quddiem Alla. Niftħu qalbna ma' Alla u nitolbuh l-għajnuna tiegħu fil-ħajja tagħna. Sabiex il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem id-dinja dejjem aktar ħielsa minn kull rabta mal-ġid ta' din l-art u tilmaħ lil Kristu fil-fqar. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sabiex f'kull pajjiż fid-dinja il-qawwa politika
tkun għas-servizz tal-ġustizzja u teqret is-sitwazzjonijiet ta' sfruttament u tal-meżerija. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Sabiex l-ordni tad-djakonat innissel fl-insara ħafna mħabba għal qadi tal-aħwa l-aktar fil-bżonn. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Sabiex mis-sem tagħna f'din l-Ewkaristija nitalmu ngħixu mhux għalina nfusna imma għal mulej u għal ħutna billi noffru ħajjitna. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. U Alla missier nitolbuk li tilqa dawn it-talbiet tagħna li huma ħerġin mill-qalb tagħna lejk. Nitolbuk li inti tatina s-saħħa permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna biex aħna nkunu tassew xhieda tiegħek u tal-imħabba tiegħek bla tarf għal bnedmin kollha. Dan nitolbuhulek bl-istess iben tiegħek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju illi huwa tagħna l-koll flimkien ikun joġob lill-Alla il-missier illi jista' kollox. Jilqal mulej Jilqal sagrifiċċju glorja ta' ismu ħatiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej se nresqulek quddiemek l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz. Fit-tiba kbira tiegħek ilqaħħom u għamil li jkunu għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Irroddu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Huwa sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Huwa tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien aħna irroddulek ħajr. Għaliex San Lawrenz ħal martirju għall-istqarrija tal-isem tiegħek biex bħal Kristu bid-dem tiegħu huwa jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta inti tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk aħna nissieħbu mal-qawwiet tas-sema. Qatt ma nieqfu infaħruk fuq l-ard u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smawiet. Qaddis tassew inti mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, illi meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati għalina u ħal-ħobs radlek il-ħajr qasmu u taħ lid-dixxipli tiegħu u qalilhom. Ħudu u kullu il-koll minn dan
għaliex dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll Ġesu ħall-kalċi bl-inbid. Reġa' radlek il-ħajr ta' il-kalċi lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għaliex dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Huwa id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennew tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu. Aħna nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Għaliex inti oġbok illi tilqana hawnhekk quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu illi l-Ispirtu Qaddiż tiegħek lilna jaqgħadna f'ġisem wieħed, għaliex ilkoll nieħdu sem mill-istess ġisem u demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li tinsab imxerda madwar id-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u l-qaddejja tiegħek kollha. Ftakar f'dawk ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin u daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli, ma' San Lawrenz u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi flimkien magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa flimkien kif għallimna l-mulej Ġesu innifsu, nitolbu lill-Alla bħala il-Missier tagħna u nitolbuh jgħinna nġibu ruħna ma' xulxin ta' aħwa kif jixtieqna hu. Ngħidu flimkien: Missierna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikun li trid inti kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib immeħlisna mid-deni. Mulej, nitolbuk li inti teħlisna mid-deni u li fil-ħniena kbira tiegħek tatina il-paċi fi żmienna, ħalli aħna nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, waqt li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaliex tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti qed lid-dixxipli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom il-paċi tiegħi. Tħares lejn id-dnubiet u lejn in-nuqqasijiet tagħna. Imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatina slim u l-għaqda li inti trid tara bejnietna. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla,
illi tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa il-mulej Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll għaliex mistiedna nilqawh ġewwa fina. Mulej, ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Imma qgħid biss kelma waħda u ruħi tkun fil-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, issa li inti għadek kemm tmajtna b'dan id-don qaddis tiegħek. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex dawn il-misteri li aħna l-qaddejja tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikattrulna il-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inkomplu nejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattal tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-misteri tal-glorja fl-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħatti għalina, la taħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talbtana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħatti għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mtimbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intijomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfril minnu ħatti għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħtieġa tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum,
اغفر لنا توبتنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا من الداني آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. سليمة لك ماريا بالجراتزيا مملية الملائميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفروت الجفتيك جسوم. قديسة مريم ملت لبالينا بتنبين إسا في السيات الموتانا آمين. جلوريا للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Maria Santissima, urina l-intijomna, għalik isma taltana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أفرنا دبتنا بحال نغفر منو ħatti għalina la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmiek
imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek inajtu għali xaħna turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nibku nolf u f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-nubitna bħalma naħfril minn uħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mittinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier etern Alla, Ħen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om l-iżjed safja, itlob għalina, Om l-iżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina,
Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħen għalina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha,
imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.